Il-Ministru tat-Turiżmu qed jibqa' siket u ma jgħid xejn dwar in-nefqa żejda ta' 20 miljun euro fl-estimi tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. It-tlieta fil-Parlament il-Ministru Clayton Bartolo kellu għad-dispożizzjoni tiegħu kemm il-ftuħ kif ukoll l-għeluq tad-dibattitu parlamentari dwar l-MTA. Iżda minkejja l-appelli tal-Oppożizzjoni u l-pressjoni tal-opinjoni pubblika, il-Ministru għażel li jinjora dawn l-appelli u ma tkellem xejn dwar dawn l-20 miljun euro li ntefqu żejda. Fis-stess seduta parlamentari il-Ministru Clayton Bartolo f'botta u risposta li kellu mal-wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar ipprova jagħti l-impressjoni li hu mhux vera ħarab id-domandi ta' Net News dwar dan is-suġġett. Bil-Ministru jipprova jgiddeb lil wib tal-Oppożizzjoni meta qal li dan l-istazzjon ma kienx quddiem il-Parlament biex jistaqsih id-domandi. Iżda l-verità hija kollox differenti. Dawn il-filmati fil-fatt jiġdu kemm huwa evidenti li Bartolo inħakem minn paniku u prova jgiddeb is-sewwa magħruf. Point of order għax nitolbok tikkjarifika fejn jien naħrab mill-medja għaliex mhu vera xejn li naħrab mill-medja. Jekk il-medja tal-Partit Nazzjonalista ma kienux hawnhekk, mhix problema tiegħi, kien hemm media houses oħrajn li ħadu l-kummenti kollha tiegħi. Tajjeb, jiġifieri nitolbok tikkjarifika fejn ħrab mill-medja. Kif mattu xejn dwar in-nefqiet fl-MTA? Il-ħaġġi żvelata l-istorja ta' eluf kbar jekk mhux miljuni illi qed jintefqu bl-addoxx minn flus il-poplu fuq avvenimenti, sponsors u lussu. Din hija s-sitwazzjoni fih dan l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu hekk kif l-MTA marret over budget madwar 20 miljun euro. Bil-Gvern qatt irid iħallas il-kredituri. B'sorsi qrib il-Journal Times of Malta jindikaw li l-MTA qed bassar li tisbuq il-budget allokat ta' sena, jiġifieri 108 miljun euro, b'21 miljun euro aktar. Iżda dwar dan l-iskandlu Clayton Bartolo għadu ma wieġeb ebda domanda.